Franco Mercieca, specialist alignment, specialized for corneal refractive surgery. And a laser jistajn tuża ħafna affarijiet f'għajnejn, però jistajn tuża wkoll biex neħennu ċali. Għandna ħafna metodi differenti, għandna smile, LASIK, PRK, LASIK. Huma metodi differenti biex aħna nkunu nistgħu nillimgħu il-wiċċ tal-għajn, il-kornea, biex nikkorreġu difett fil-vista li dik il-persuna jkollha. Il-laser huwa l-mod kif aħna nagħmlu l-inċiżjonijiet fuq l-għajn. Allura ma nużawx labar jew blades fuq l-għajnejn. Jintużaw instrumenti oħrajn biex nkunu nistgħu nneħħu il-tissue li hija id-difett li dak li jkun ikollu biex jara. Ma m'hemmx uġieħ fil-proċess. L-loppju huwa kollu lokali, huwa topical, jiġri huwa forma ta' drops. Jintużaw biex nraqdu l-wiċċ tal-għajn għax il-kornea bid-drops biss nistgħu nraqduha. Aħna nagħmlu molla biex żomm il-kappell miftuħ u t-taqtir irraqqat il-wiċċ tal-għajn u għalhekk fejn aħna missu l-għajn dak li jkun ma jħoss. Però ovvjament ikun hemm dik l-awareness li dak li jkun jaf li xi ħadd qed imisslu għajnejh. Proċedura b'laser dum madwar 2-3 minutes fuq kull għajn. Jekk nagħmlu smile il-laser itself last 25 seconds. Mbagħad il-proċedura dum 1 minute, 1 minute and a half. Jekk nagħmlu LASIK nagħmlu tieq żewġ tipa ta' lasers u waħda 25 seconds u l-oħra about 20 seconds itself. Però total il-pazjent jidħol u joħroġ iżu jdum kwarta. So it's a very quick procedure. Il-recovery hija very quick and dak li jkun jibda jara mill-ewwel qed jara l-affarijiet, però ovvjament ikollu ċertu ċpar immedjatament, però mill-għada dak li jkun qed jara kważi ċart kollha li jkun jara qabel b'nuċċali. Ovvjament il-recovery takes some time, jiġri dak li jkun biex ikollu full recovery għandu jisu 3-4 months, però ovvjament rehabilitation is very very quick. Bħala komplikazzjonijiet rari jkollna, ovvjament aħna qatt ma nistgħu dak li jkun garantixxu r-riżultat għaliex l-għan huwa li dak li jkun jiġi blanu ċari xejn, però jista' jkun hemm li jkun hemm residual refractive error li dak li jkun irridu nikkorreġu u dawk noffrulu biex nkun nistgħu naħulu at a later stage. Però jekk jiġri xi ħaġa waqt l-operazzjoni dejjem għandna plan B. Ovvjament nistgħu minn smile naqilbu għal LASIK, nistgħu naqilbu għal PRK, però dejjem nistgħu nsolvu s-sitwazzjoni, però dawn is-sitwazzjonijiet huma rarissimi. Iċ-ċansis li l-operazzjoni tirnexxi huma kbar ħafna u ġieħu volut huwa mill-inqas. U għalhekk dak li jkun għandu jagħmel kuraġġ once li huwa eligibbli għall-operazzjoni, iċ-ċansi li tirnexxi huma għoljin ħafna.